Bedwa ċipruna warrab mill-kariga ta' gvernatur tal-Bank ċentrali wara kompromess e kif laqa tal-kabinet titlieta intlaqa ftehim. Il-kabinet ħa nota tat-talba tal-Professur Scicluna lill-Gvernatur tal-Bank ċentrali Ewropew, Christine Lagarde, biex iwarrab sakemm ikun hemm eżitu tal-każ li se jgħaddi fil-qrati Maltin. Intant il-kabinet għalissa id-deputat gvernatur Alexander De Marco se jassumi l-irwol fil-Bank ċentrali ta' Malta. Scicluna se jkompli jieħu salarju li jlaħħaq mal-138,000 € fis-sena, jew 38,000 € ogħla mill-prediċessur tiegħu. Scicluna qal li kien lest imur il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja biex iġġieled kull attentat biex jitneħħa minn gvernatur tal-Bank ċentrali u aċċetta biss li jwarrab temporanjament sakemm jikklerja ismu. Ma Times of Malta insista li hu se jibqa' gvernatur bis-salarju sħiħ tiegħu sa tmiem it-terminu tiegħu, qal li ħa parir legali meta kien jidher li kienu se jittieħdulu d-dmirijiet tiegħu għaliex dak kien se jsir illegalment. Qal il-Prim Ministru u l-Kabinet appuntaw tliet ministri bil-ħsieb li jikkonvinċuh li jmur lejn it-triq legali. Scicluna ma semmix min kienu il-ministri. Iżda Times tifhem li kienu Owen Bonnici, Ian Borch u Michael Falzon. Scicluna qal li l-arranġamenti ma kienux imposti fuqu. Intant il-Bank ċentrali uffiċjalment ikkonferma li Scicluna se jwarrab temporanjament mill-organizzazzjoni sakemm jintemmu l-proċeduri fil-qorti. Fistqarrija l-bank li qal li se jagħmel dan biex jiddedika iktar ħin biex jiddefendi l-innoċenza tiegħu. Fistqarrija tal-Kabinet tal-Ministri intqal li d-deċiżjoni li ħa il-Professur Scicluna hija fl-interess nazzjonali. Scicluna kien taħt pressjoni biex jirreżenja minn gvernatur tal-Bank ċentrali meta qed jiffaċċja akkużi dwar frodi, miżappropriazzjoni u gwadan fraudalenti b'rabta mal-di tal-isptarijiet u jgħid li mhux ħati. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ikkritika bosta drabi lill-Gvern li naqas jieħu deċiżjoni dwar Scicluna u sostna li kieku kien għal Prim Ministru jippermetti li jħalli Scicluna fl-irwol tiegħu. Issemma wkoll li f'xi mumenti Scicluna der fl-uffiċċju tal-Prim Ministru waqt li kellu laqgħad bilaterali ma' numru ta' ministri. Intant huma weħerġin mill-Kastilja wara l-laqgħa tal-Kabinet li damet 5 sigħat. Bosta ministri u segretari parlamentari ftit ta' u dettalji meta affaċċjat mill-ġurnalisti. Il-laqgħa tal-kabinet bdiet fl-10 ta' filgħodu u damet sa 3 ta' wara nofsinhar. Scicluna qed jinsisti li l-Bank ċentrali huwa awtonomu u ħadd ma jista' ineħħih sakemm ma jinstabx ħati. Il-Gvernatur tal-Bank ċentrali ta' Malta, il-Professur Scicluna, iżda mhux se jibqa' jservi fuq il-bord tal-Gvernaturi tal-Malta Financial Services Authority. Id-deċiżjoni kellha tittieħed u din ittieħdet il-ħamis li għadda. Avviż joħroġ fil-Gazzetta tal-Gvern. Dan kollu qalu l-Prim Ministru Abela il-ħamis stess waqt intervista ma' Newsbook Malta ma' l-editur Matthew Schwiere. Qabela qal li l-eżempju korrett sar mill-ex deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-ex segretarju permanenti Ronald Mizzi li tnejn reżenjaw mill-pożizzjoni tagħhom. Fearn reżenja kif sar jaf li se jitresqu akkużi kontrih. Ħabba li ma kien se joħroġ għall-elezzjoni bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista, iżda Fearn baqa' iżomm is-siġġu parlamentari tiegħu. Mela ħal-oħra, Ronald Mizzi reżenja wara digritt tal-qorti. Intant il-Prim Ministru indika wkoll li Scicluna għandu jsegwi il-pass u jirreżenja. Iżda Edward Scicluna saritlu pressjoni biex jirreżenja minn gvernatur tal-Bank ċentrali u l-MFSA. Saru sejħed biex jirreżenja l-erba wara deċiżjoni tal-qorti. Li kien hemm biżejjed evidenza għal Scicluna li jgħaddi ġuri fuq il-ftehim fraudolenti ta' tliet sptarijiet. Huwa dejjem ċaħad li jagħmel xi ħaġa ħażina. Scicluna iżda ma jirreżenjax u jġustifika l-pożizzjoni tiegħu li ma jirreżenjax billi qal li r-regoli tal-Unjoni Ewropea jagħmluha ċara għal kull gvernatur Ewropew. Sostna li gvernatur jista' jiġi mitlub jirreżenja jekk jinsab ħati ta' reat, qal li bir-rispett kollu ma kienx se jċedi għal pressjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Grekk.
Fil-fatt, il-ħamis stess, il-kap nazjonalista Bernard Gregg talab lill-Speaker tal-Kamra Andrew Farrugia biex ilaqqa l-Parlament għal sessjoni urġenti parlamentari biex tiġi diskussa din is-sitwazzjoni. Il-Parlament palissin sabha ġġornat għal vaganzi tas-sajf.